Fl-inaugurazzjoni ta' proġett ta' riġenerazzjoni ta' Pjazza 1902 f'Pembroke, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li f'riġenerazzjoni rridu naraw il-kwalità u l-iżvilupp li jirrispetta karatteristiċi Maltin. Fisser kif il-proġett inawgurat li ta' ħajja li l-post li kien abbandunat wara ħsarat estensivi fil-passat iħadden il-prinċipji marbuta mal-ambjent u l-kwalità. Ma' TVM News Dr. Abela apparti li qal illi l-proċess ta' kif ingħatat din il-konċessjoni kienet trasparenti u li l-metodi ta' preservazzjoni tal-binja xi darba diskoteka jiġdu l-aqwa prattiċi u ma' wkoll messaġġ ċar ta' fejn il-gvern qed jara li għandha tmur din l-industrija. Imma lek illi il-modell ekonomiku ta' dan il-pajjiż fejn jidħol l-iżvilupp irid ikun wieħed illi lum il-ġurnata ma ċfad lil aktar għażla ħlief li nifirdu min huwa dilettant għal min huwa professjonali. Id-dilettantizmu f'dan is-settur spiċċa żmienu. Id-dilettantizmu lil dan il-pajjiż taħwis inċidenti fuq il-post tax-xogħol, taħwis korrimenti, taħwis kollassi ta' binjiet, taħwis imwiet tul is-snin tul 20 twal ta' snin li fihom ilha topera din l-industrija minn banda l-oħra meta tinkariga l-professjonisti u ma jkunux dilettanti qed naraw x'jista' jsir. B'investiment privat ta' 5 miljun euro din il-binja sar restawr fuq għallum toffri servizzi differenti għal komunità minn child care center għal stabbilimenti tal-ikel, gym u anka post fejn isiru laqat. Din il-binja ta' grad wieħed sar investiment fuqha u żammet il-karatteristiċi oriġinali tagħha. Marlon Brinkat, kap eżekuttiv ta' CE Group, fakkar li din il-binja li nbniet mill-Ingliżi u li saħan sitra kienet ħadet in-nar illuminatat injezzjoni ta' ħajja. Għanna restaurant, child care center, ħajkenna fil-futur qarib ħajken hemm gym ukoll, ħajken hemm post fejn isiru avvenimenti privati u fuq nata barra għandna żewġ gazebo soħra li ħajkunu jagħmlu kafettajiet, salumerija u da ħajken hemm mix sħiħ ta' dan. Apparti jekk meta kont nagħmlu investiment ukoll, jien għandi tfal il-ġurnata u ħsieb ta' tfal ukoll fil-diri. Tara barra u fejn it-tfal jistgħu jilagħbu. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru Robert Abela nnota kif dan l-investiment privat huwa qatt ukoll ta' fiduċja fil-pajjiż u fil-waqt li l-gvern irid jibqa' jinċentiva l-investiment bl-għajnuna u bl-istabilità li joffri irid ukoll jiffaċilita bit-tnaqqis fil-burokrazija.